Studju li sar fost 400 ruħ mill-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji juri li l-biċċa kbira tal-konsumaturi huma sodisfatti bil-polza tal-assigurazzjoni għal karozzi tagħhom. Fil-fatt dan l-istħarriġ juri li 90% huma sodisfatti bis-servizz li jirċievu. L-MFSA rapportat li 61% jixtru l-polza tal-assigurazzjoni direttament mill-kumpanija tal-assigurazzjoni. 21% oħra jagħmlu dan minn intermedjari, fil-waqt li 1% biss jixtruhom online. L-istħarriġ jinnota wkoll nuqqas ta' għarfien fost il-konsumaturi dwar proċeduri li għandhom jiġu segwiti sabiex iħarsu id-drittijiet tagħhom. Fil-fatt 55% ma qrawx it-termini u l-kundizzjonijiet tal-polza tal-vettura, fil-waqt li 22% ta' dawk li qrawhom sabuhom diffiċli biex jifhmuhom. 66% għandhom nuqqas ta' għarfien dwar x'għandhom jagħmlu f'każ li ma jkunux sodisfatti bil-mod ta' kif l-ilment tagħhom ġie trattat mill-kumpanija tal-assigurazzjoni. L-istudju juri wkoll li l-prezz huwa l-iktar fattur determinanti meta persuna tażel polza tal-assigurazzjoni tal-karozza. Bin-nisa jippreferu jixtru direttament mingħand kumpanija tal-assigurazzjoni, filwaqt li l-irġiel jippreferu jixtru mingħand intermedjarju. Fi stqarrija l-MFSA qalet li r-riżultat ta' dan l-istħarriġ li sar f'Novembru li għadda, l-awtorità teżamina punti sinifikanti li ħarġu u se tindirizza ċertu nuqqasijiet indikati permezz ta' kampanji edukattivi dwar prodotti tal-assigurazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.